Fil-Malta Equidrome quddiem pubbliku numerus saret edizzjoni oħra tat-tazza tal-President il-ħadd wara nofsinhar, il-25 waħda u l-5 sena sponsorjata minn Equestri Malta. Kien proprju l-favorit DJ Spritz misjuq mill-lawċi Daniel Healy li ħareġ rebbieħ biex bekk jirnexxielu jiddomina dan il-kampjonat u jirreġistra r-raba' rebħa tiegħu minn daqstant tiġrijiet fil-korsa tal-Marsa. Dan iż-żiemel Taljan ta' 7 snin proprjetà ta' Michael Camilleri rreġistra wkoll l-aqwa ħin qatt f'kull finali tat-tazza tal-President b'medja ta' waħda 12 waħda fuq distanza ta' 2140 metru. Din l-edizzjoni tal-President's Cup saret fil-bidu tal-istaġun jekk kif itmiem l-2025 l-istaġun kompla tard wara waqfa r-rinnovazzjoni tal-korsa. Din il-kompetizzjoni prestiġjuża għaż-żwiemel tal-ogħla klassi ma kienx saret. Din kienet propju l-25 darba li saret din il-finali mill-ewwel edizzjoni fis-sajf tal-1992 u kellha l-akbar premju allokat b'total ta' 9,450 euro li 5,000 euro minnhom marru għar-rebbieħ. Aktar qabel saru wkoll 3 finali għal ponijiet żgħar misjuqa minn tfal mill-Akkademja tat-Tiġrijiet li ntrebħu minn Sven Karwana bil-Lillu, Mattias Bezzina bi Flash u Xezni Abela b'Ċio. Il-preżentazzjoni tat-trofej saret mill-Aġent President tar-Repubblika Helena Dalli akkumpanjata miċ-Chairman u l-Kap Eżekuttiv ta' Equestri Malta Dean Healy u Max Zammit rispettivament, iċ-Chairman tal-Malta Racing Club Anthony Mifsud u l-Kap Eżekuttiv tal-Malta Equidrome Matthew Brinkat.